F'Malta jkunu ġenerati 240,000 tunnellata ta' skart kull sena. Fl-impjant ta' Sant'Antnin ikun trattat 30% ta' dan l-iskart u permezz tal-proġett tal-Allis, magħruf bħala l-Malta North, se jkun jista' jiġi trattat il-kumplament. Dan f'impjant ġdid li se jiswa 60 miljun euro huwa kofinanzjat minn fondi Ewropej. Sant'Antnin waħdu ma kienx jiflaħ għall-load tal-iskart li għandu pajjiżna. Hawnhekk qed nitkellmu fuq impjant li għandu kważi id-doppju tal-footprint tal-erja ta' Sant'Antnin u għalhekk se jkun qiegħed f'pożizzjoni ferm aħjar biex jitratta l-volum ta' skart li għandna. L-iktar benefiċċju importanti huwa li meta jkun qed joper dan l-impjant, il-pressjoni fuq il-landfill tonqos. Aħna hemm direttivi stretti tal-Unjoni Ewropea li jridu nosservaw kemm jista' jkun. Il-Ministru Leo Brincat sostna li għalkemm kien hemm min prova jnissel dubji dwar kemm il-Gvern kien se jissokta b'dan il-proġett, kien taħt din l-amministrazzjoni li ħarġu l-permessi tal-MEPA. Il-Ministru Brincat tenna li meta jitlesta dan il-proġett, mistennija titnaqqas sostanzjalment il-pressjoni fuq u l-ħtieġa tal-użu tal-landfill kif ukoll tibda tkun iġġenerata l-enerġija minnu. Jispjega aktar il-kap eżekuttiv tal-Wasteserv Tonio Montebello. Dan l-impjant se jkun jitratta ma' 66,000 tunnellata ta' materjal domestiku, 47,000 tunnellata ta' mixed bulky waste u għall-ewwel darba 39,000 tunnellata ta' manjur bażikament. Bil-proġett il-ġdid se jittieħdu miżuri biex jonqsu l-irwejjaħ u l-inkonvenjenzi. Brincat qal li huwa pożittiv li għall-ewwel darba il-Wasteserv se tieħu miżuri simili.